Ix-xogħlijiet fuq iċ-ċentru ġdid ta' distribuzzjoni tal-Animalta fis-Siġġiewi qed javvanzaw pass maġġel, hekk kif il-proġett jinsab viċin it-tlestija tiegħu. Il-binja hija kważi lesta, filwaqt li bħalissa għaddejja ħidma fuq infrastruttura elettrika essenzjali, inkluż switchgear modern u madwar 70 kilometru ta' cables. Il-Ministri Mirjam Dalli u Stefan Zrinzo Azzoppardi, flimkien maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Animalta Ryan Fava, żaru s-sit biex jaraw il-progress. Iċ-ċentru se jkun mammar b'żewġ transformers u teknoloġija avvanzata biex jilqa' kemm ħtiġijiet attwali kif ukoll dawk futuri tad-domanda għall-elettriku. Se jsaħħaħ il-provista għal madwar 12,000 klient fis-Siġġiewi, Ħażebbuġ, Ħallqormi, l-Imqabba u l-Rendi u jnaqqas il-pressjoni fuq ċentri oħra. Il-Ministru Dalli qalet li dan huwa parti minn 3 proġetti simili li se jitlestew fix-xhur li ġejjin bħala parti minn pjan ta' 9 snin tal-Animalta biex tissaħħaħ l-infrastruttura. Il-Ministru Zrinzo Azzoppardi spjega li fondi Ewropej qed jintużaw biex jissaħħu infrastrutturi essenzjali u jappoġġjaw it-tranzizzjoni enerġetika. Ryan Fava żied li flimkien maċ-ċentri fin-Naxxar u l-Imsida, il-proġett se jtejjeb ir-reżiljenza tas-sistema elettrika. Il-proġett qed jiġi kofinanzjat mill-Faċilità ta' Rkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea.